Sebastjano Brunno, wieħed mill-mexxeja tal-mafja Taljana, intbagħat 3 xhur ħabs f'pajjiżna wara li nstab ħati li ffalsifika karta tal-identità u għamel użu minnha. B'koordinazzjoni bejn il-Pulizija Maltija u dik Taljana, Brunno kien inqabad f'appartament f'Buġibba fil-bidu ta' Ottubru. Il-Maġistrat Dorin Clark qalet li meta Brunno kien arrestat instabet fuq karta tal-identità li għalkemm fuqha kien hemm ir-ritratt tal-akkużat, id-dettalji personali ma kinux tiegħu. Fil-qorti Brunno ammetta li talab din il-karta tal-identità u li ffirma bl-isem ta' Natali la modika. Madankollu huwa stqarr li ma jafx min għamililu. Il-Maġistrat saħqet li għalkemm ma ffalsifikax huwa stess il-karta tal-identità xorta huwa kompliċi ma' min iffalsifika d-dokument. Fil-qorti għaddejjin proċeduri biex Brunno jkun estradit lejn l-Italja. Brunno li għandu 56 sena kien ilu maħrub mis-sena 2009. Huwa kien qed jitqies bħala wieħed mill-aktar nies infittxija u perikolużi fl-Italja. Fil-fatt kien qiegħed jiġi mfittex brabta ma' diversi reati li jagħmel matul is-snin 90 u li huma punibbli b'sentenza ta' ħabs għal omru, fosthom reati ta' qtil.